Żewġ skemi b'investiment sa 4 miljun euro se jagħtu għajnuna finanzjarja lill-intrapriżi żgħar u medji mhux biss biex jinvestu fil-potenzjal tagħhom b'investiment produttiv iżda anke biex ikabbru l-operat. Din hija t-tieni sejħa tal-SME Grant Scheme u tal-Startup Investment Grant Scheme li huma iffinanzjati minn fondi Ewropej. One News tkellem ma' żewġ negozjanti li bbenefikaw mill-ewwel sejħa u saħqu dwar l-importanzi ta' skemi bħal dawn. Huma importanti ħafna fil-każ tagħna fej aħna ġifieri negozju żgħar u kif tafu hawn Malta ġifieri ħafna minnhom huma negozji żgħar u medji u b'dawn il-fondi aħna ġifieri stajna u nistgħu ninvestu f'makkinarju innovattiv biex inkabbru iktar ir-range tal-prodotti u bekk ikun iktar preżenza iktar effettiva sija fis-suq lokali u kemm anke dak internazzjonali. Iva, naħseb huma importanti ħafna, huma ta' għajnuna kbira għalina kumpaniji żgħar li nkunu qegħdin ninvestu biex inkabru l-kumpanija tagħna u biex nibqgħu għaddejjin il qudiem. Iva, huma ta' għajnuna kbira ħafna u nixtieq nirringrazzjahom. L-iskema Startup Investment Grant Scheme maħsuba biex tipprovdi għajnuna permezz ta' grant lill-intrapriżi ta' daqs mikro u żgħar li ilhom imwaqfa għal inqas minn 3 snin sabiex ikopru parti mill-ispiża fuq l-investiment produttiv. L-intrapriżi eligibbli jistgħu jibbenefikaw minn grant massimu ta' 300,000 euro li jkopri sa nofs l-ispiża. Min-naħa l-oħra l-SME Growth Grant Scheme hija mmirata biex l-intrapriżi laħqu mad-domanda tas-suq biex ikunu jistgħu jkabbru l-operat tagħhom. Min din l-iskema jistgħu jibbenefikaw massimu ta' nofs miljun euro li tkopri sa 35% tal-ispiża għall-intrapriżi daqs mikro jew żgħar jew ta' 25% fil-każ ta' intrapriżi ta' daqs medju. Dawn l-iskemi huma parti mill-ħidma tal-Gvern biex isaħħaħ in-negozji żgħar u medji. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia stqar li dawn l-intrapriżi huma pilastru għall-ekonomija Maltija. L-għan tal-iskemi huwa wieħed ċar li bħala gvern qed nibagħtu messaġġ wieħed ċar li dan il-gvern huwa pro-business imma wkoll qed ikompli irawwem kultura ta' imprenditorjat fil-pajjiż li pajjiżna tant għandu bżonn. Is-sejħiet huma kompetittivi u l-applikazzjonijiet huma miftuħin sal-ġimgħa 20 ta' Ottubru.